Misha hi l-pony li issa saret parti integrali mill-iskola St. Joseph Mater Boni Consilli Pawla. Għattajna ftit ħin ħdejn Misha f'din l-iskola u mill-ewwel indunajna kemm hi maħbuba mit-tfal li saħansitra twaqqaf kumitat apposta biex joħsib lil Misha u wkoll mill-għalliema u l-istaff tal-iskola. Tkellimna ma' 3 tfal mill-kumitat responsabbli li joħsib lil Misha u fl-età ta' 9 snin diġà talmu kif għandhom juru mħabba u għożża lejn Misha. Jiena vera kontenta għax it-tfal vera jħobbuha u kif inħobba jiena it-tfal jħobbuha ħafna u jien inħobba ħafna għax qed nitgħallem noqgħod mal-ħbieb u qed nitgħallem nitfall fil-lajn, nmexxija. Naraw li għandha ikel, ilma, li nadifa hi, mmexxuha ma' tfal, naraw li għandha gost, li tieħu gost, mhux qed tibża minn xi ħaġa. Tgħaddi ġurnata billi tiekol l-ikel tagħha u anki xi tuffieħ, tħobb tilab hekk tiġri u timxi madwar il-ġnien tagħha u aħna ngħinuha billi nagħmluha mixja żgħira fil-għodu qabel il-break. Evidenti wkoll li Misha wkoll tfittex li tkun ħdejn dawn it-tfal. Il-kap tal-iskola St. Joseph Mater Boni Consilli Pawla, Dr. Kenneth Vella, għalli għal ħafna tfal din kienet l-ewwel esperjenza tagħhom li fiha jqattaw ħin liberu qrib ta' pony. Misha bħala ponija rispondit vera tajjeb, kalma ma' tfal, sibnija tajba wkoll anki b'mod biex tirrilassa tfal illi għandhom bżonnijiet speċjali li jinżlu wkoll magħha u jagħtu wkoll daqqatit anki fiż-żamma tagħha. U ta' min qed jirrimarka illi il-ħin matul il-ġurnata Misha ma tkunx imsakra fi stalla, jiġifieri fil-break taddih ma' tfal iddur magħhom tiekol it-tuffieħ u tikol il-karotti magħhom. Fil-ħin ieħor għamilnilha żona apposta fejn tista' toqgħod f'dan il-ġnien tirrilassa u iddur sakemm jerġa' jiġi ħin ieħor biex terġa' taddih ma' tfal. Dr. Vella għallinna li l-inizjattiva ta' Misha fl-iskola kienet possibbli wara xogħol ta' estensjoni modernizzar li sar fl-aħħar xhur li wassal biex issa l-iskola għandha żona l Misha u ġniena tfal, kamra multisensorjali, laboratorju ġdid ta' xjenza, uffiċċji u klinika u dawn kollha grazzi għal kontribuzzjonijiet ta' ġenituri. Għalli dan il-proġett jikkumplementa ieħor li sar fil-passat u li wassal biex il-klassijiet ikollhom l-arja kkundizzjonata.